Merħba l-programm ieħor Kuxjenza llum għandi programm vera sabiħ u kolorit. Illum se niddiskuti ir-reality shows dawk illi forsi qatt ma smajna dwarhom bat rajnihom fuq it-televiżjoni għal 24 siegħa kuljum oħrajn narawhom kuljum u jidħlu parti mill-istorja ta' ħajjitna x'nibdew narawhom u mbagħad narfuhom fit-triq. U llum għandi tnejn minn Big Brother u tnejn minn Come Dine With Me. Għandi lil Claire Apap, grazzi li ġejt hawnhekk u Sean Karwana. Grazzi lil Ruth Xwierek minn Come Dine With Me u anke lil Silvana Attart. Jiena studentkom illum għaliex veru hemm karattri oħrajn li vera nixtieq nistieden imma ovvjament illum xtaqt illi niddiskuti kif tinbidel il-ħajja meta tmur fuq it-televiżjoni bla ma kont forsi magħruf qabel. Claire kont nafek mill-page Claire's Curves. Sean forsi kon magħruf bħala wrestler imma jien ma kontx nafek daqstan. Ruth insertajt nafa x'Ruth anke ma tkunx tafa kif tara għaddejja dawk il-parokki sbieħu l-ilbies ma tistax ma taraħx. U Silvana insertajt tafa minħabba li hija waħda mill-ambaxxaturi tal-LGBTIQ+ u nammira ħafna u kemm il-darba anka konna f'kuxjenza fl-imkien ukoll. Ħanibda bik, Claire. Inti kont magħruf fuq din il-paġna, Claire's Curves, niftakar ġieli rajtek anke hawnhekk f'xi programmi wkoll u dejjem ammirajtek by the way għal mod sabiħ li tilbes u il-messaġġ li twassal għal pożittività fuq biex wieħed dejjem jemmen fih innifsu u ma jagħtix każ ħafna vibes u messaġġi ħżiena. Claire, ħajtek meta konti preparata biżżejjed meta mort fuq dan ir-reality show li ħatidher 24 siegħa kuljum imma mhix faċli għax imbagħad magħha kif wara meta ħriġt minn hemm naħseb irrealizzajt illi n-nies jikkummentaw fuq kollox. U hemm xi kummenti illi jekk ma tkunx b'saħħtek mentalment biżżejjed jistgħu jkissruk. Konti preparata li din? Ħsibt li kont preparata qabel tħalt. Iżda naħseb bħal ħafna minn sħabi meta ħriġna sibna li kienet ħafna ikbar milli oriġinarjament konna antiċipajna li ħatkun ir-reazzjoni tan-nies. U jiena diġà kont fuq il-mezzi soċjali, diġà ġieli kont noħroġ eżempju xi ħadd taf kif jarfek jew xi ħaġek. Iżda kienu jaraw ovvjament dak li jinnitfa' fuq il-paġni tiegħi fil-waqt li meta jkollok 24 siegħa jkun hemm iktar mumenti forsi dgħajfa jew mumenti fejn inti tkun tħossok naqra iktar emozjonali, jien persuna emozjonali ħafna l ġdat ovvjament ukoll. Li allura mbagħad xejn toħroġ u tkun taf li mhux neċessarjament min jarfek għax jammirak jew jieħu pjaċir jara l-kontenut tiegħek, iżda jkun hemm min forsi mhux daqshekk tkun persuna mhux li kkummentaw daqshekk pożittiv ħanajdu hekk fuqek u mhijiex faċli biex taqra ċertu affarijiet bħalma ma kienx faċli għall-familja tagħna li jarawhom meta aħna konna ġoddar. Eżatt, u dik li xtaqt nistaqsik, intom meta tkunu hemm ġew ovvjament ma tkunux tafu x'qed jgħidu n-nies, ma tkunux tafu kważi naħseb tirrealizzaw ukoll xi kultant inti tgħix il-ħajja tiegħek hemm ġew u titkellem b'mod naturali, ma toqgħodx tgħid għax issa ħanibdel il-kliem għax issa ma jistax ikun dawk is-sigħat kollha 24 siegħa kuljum. Kif affettwat lill-familja tiegħek u kif imbagħad meta ħriġt ippruvajtu terġgħu tibnu dik il-ħajja kif kellek qabel ma tħallt? Iva, aħna mġew ma tantx tkun taf inti x'anke eżempju aħna jkun hemm argument żgħir aħna jgħaddi dak il-ħin 5 minuti u għadda, ma tkunx taf li forsi jagħmlu ġimgħa n-nies jitkellmu fuq u mbagħad argument żgħir taf kif. U naħseb li raġel speċjalment jien affettwatu ħafna x'kien iħoss meta jaqra ċertu affarijiet dwari, meta jaf min jiena fil-verità bħala persuna u kien jaqra ċertu kummenti negattivi dwari u meta ħriġt ħdimna ħafna fuqha ngħidlek ili issa barra xi 8 ġimgħat u xorta għadni qiegħda naħdem fuq ċertu affarijiet li ma nħallihomx jaffettwawni daqshekk negattivi. Ma tħallihomx jaffettwaw x'inhuma l-affarijiet li qed jaffettwaw? Inti kulħadd ikollu il-perċezzjoni tiegħu, il-perception tiegħu dwarek meta jkun qed jarak fuq it-televiżjoni, u kulħadd iħossu jisu qed jara kważi soap opera jew dawn il-television series u li jħossu jgħidu jinsew li aħna fil-verità din hija ħajjitna
U jinsew li forsi kieku fis-sitwazzjoni tagħna qegħdin jgħidu jew jagħmlu l-istess ħaġa. Meta ltqajt miegħek fil-kurituri tal-PBS, fatet naraw diversi ritratti hawnhekk qiegħda ma' Gabriel hello wkoll, simpatiċissimu. Fil-fatt ltqajt miegħek inselli għalih bża xi darba niltaqgħu wkoll f'kuxjenza. Xi ħaġa li mqammirajt huwa fir-raġel tiegħek u fil-tfal tiegħek, imma ir-raġel tiegħek kien dejjem hemm warajk. Ġifieri dik ma kienx falsa nħoss jiena, kienet vera. Għaliex kienet konsistenti u jien dik vera ammirajta fih illi baqa' hemm warajk u jissapportjak ir-raġel tiegħek ma xi tista' xittella ir-ritratt ta' Claire mar-raġel tagħha. Ir-raġel tiegħek jiena nemmen illi jagħmellek ħafna ġid u ir-relazzjoni tagħkom nista' nistaqsik, issa jista' jkun li saħħet iktar b'din il-firda li kellkom? Ħafna, onestament, mhux biss minħabba l-firda li kellna meta ma konniex flimkien waqt li nkun qiegħda fid-dar, iżda wkoll xi ħriġt u rajt is-support, jien dejjem sibt support fir-raġel tiegħi li miegħu mintu kont minn dik il-17 sena ġifieri jien li miegħu ħajti kollha bażikament. Hemm dejjem sibt support u kienu stess li inkoraġini biex nidħol għax kien jaf li xi ħaġa li kont nara u kienet xi ħaġa li xtaqt nagħmel, però meta ħriġt u rajt kemm is-sapportjani fully 100% u wkoll hija xi ħaġa inkredibbli li tħossok daqshekk maħbuba u li tħossok li hemm xi ħadd li litteralment jagħmel kollox għalik. Xara sabi ħafna. Proset, ħarġu ħafna affarijiet u messaġġi sbieħ fil-fatt u ma stajtx ma nirrimarkax. Xon, kemm inti ħelu xon. Il-aħħar li rajtek kont Maduda Rose kelli x-xorti li ltaqa' magħha wkoll. Inti wkoll karattru kulurit b'dak il-kappell roża x'taqtek ġejt bih, ma jiena għatlek għal-bes kif tħossok komdu. Però inti żbukkat immens. Żbukkat immens ma nammirak għax kelma tajda u tkun taf fejn int miegħek. Issa inti wkoll kont ippreparat qabel ma tħalt illi fil-verità jiena pereżempju għattilkom ħarx tidħol jien daqs kemm ngħid affarijiet. Ġifieri 24 sija kull jum x'ħan irrexta tkun int. Kont ippreparat illi inti tkun int hemm ġew ma tistax toqgħod tirrexta l-ħin kollu. Dik kienet l-inqas mill-problema tiegħi qatt ma tħalt hemmhekk u kelli xi strateġija li mhux ħankun jien jew ħankun falt għax nemmen illi xi darba jew oħra l-karattru tiegħek kien ħajjoħroġ jekk ħankun qiegħed hemmhekk. Issa sempliċement jekk xi ħadd ħalla ħwejjeġ mal-art u xi ħaġa li tirritani, l-ewwel darba ħanala għajnejja, tieni darba ħanala għajnejja, ma t-tielet darba eventually personalità toħroġ tiegħi. Però minn dejjem jien kont persuna li ħanejda kif inħossa u ħanejda kif ħanara. Hawnhekk qed naraw xi ritratti. Fil-fatt ma nistax ma nirrimarkax insertajt li naf minni wkoll oħtok Chantal kemm ħarġet li tħobbok ħafna fil-fatt u hemm ritratti vera sbieħ tagħha manka meta rajta inti kienet l-ewwel darba meta rajta fuq l-iskrin kemm bkejt u ħarġet dik l-imħabba li hemm leha kemm tħobba lil oħtok ħajt veru hekk tħobba ħafna. Kieku staqsi lila tgħidlek li le ma nħobbiex. Le, il-familja tiegħi hija importanti ħafna lija. Huma kienu n-nies illi s-sapportjawni meta konti għad hemmhekk, in-nies illi supportjawni wkoll fil-karriera tar-wrestling tiegħi. Hawnhekk kara fit-tieċ ukoll kemm kont iżgħar hemmhekk hux veru, naqra iżgħar. Ejju, sentej, dak sentejlu ta' mhux ħafna, imma le, ma tidher ċara anke meta ġiet, ġifieri bil-kelb tara dik l-imħabba li hemmhekk, ġifieri ħarġu ħafna veritajiet daw ma jistax jiġu rreċtati u meta tiġi xaġa spontanja b'dak il-mod. Li xtaqt nistaqsik u f'saqt ir-reġija wkoll ittella dawn ir-ritratti, kekun jiena sirt ħabiba tiegħek. U tgħidli li inti wrestler, skużani ma kontx nemnek. Għax wrestler kont nimmaġinah jiena, ma nafx l-immaġinazzjoni ta' ġifieri mhux sew qed ngħidlek għax dan jista' jkun kulħadd. Imma li tarak imma dawk ir-ritratti di ta' wrestling, ġili jgħidu ilek li ma jimmaġinawx li jint wrestler? Ġili jgħidu li jiva, pero ma tinkwitanix daqshekk, għax mbagħad ġili pereżempju intella xi klipp jew nipostja xi ħaġa, u ma tgħidu li U minn meta bdiet l-imħabba lejn ir-wrestling? L-imħabba tar-wrestling tiegħi bdiet minn mindu kont żgħir, ġifieri minn dejjem kienet xi ħaġa li kienet taffaxxina ħani.
Mek irbaħt xi premju. Kont erbaħt l-ewwel titlu għaw Malta. Ma intix titli għandek, Mela, kont erbaħt it-Tech Champions, jiena kelli partner ieħor, konna niddefendu dawk it-titli, u mbagħad kont erbaħt titlu ieħor tal-kumpanija l-main company title biex niftehmu. U issa kont qed tgħidli li ħatibqa' għaddej inti x'għandek ġej. Issa fis-17 tad-dieħel ħanerġa' nirretorna lura għall-ħajja tar-wrestling tiegħi għall-ewwel show post Big Brother. Ġifieri se nkunu qed narawk ukoll fil-wrestling, ġifieri ħaterġa' toħroġ hemm barra tikkompeti x'ħad tkun qed tagħmel. Mela. Ħaterġa' tikkompeti. Kemm hawn Malta li jippratikaw ir-wrestling? Bħala nies Maltin qegħdin nitkellmu qegħdin qisu 10 to 11. Including il-coach. Mux qegħdin ħafna? Le, imma ovvjament huwa sport illi ma tantx huwa magħruf hawn Malta, jew kellha jekk hu magħruf huwa magħruf. U ġiet lejt barra minn Malta? Ija. U forsi l-Istati Uniti taħt taffaxxinak għax wrestling hemmhekk popolari ħafna. U żgur, dak kien huwa kumpanija sors ta' income kbir l-State. Ikkompetejt l-Ungerija, l-Italja, dort l-Ingilterra. Proset. Tours, small tours. Mela għal xon ħanerġgħu narawk aħna u ma tix tqabbiżilek daqstan tax malajr titfana n-naħa l-oħra għax terfa, rajnik terfa bdejt ngħid illa. Hekk qalu li hemm xi klip tiegħi. Għax m'intix xi robust imma lajbirek b'saħħtek. Qiegħed hemm veru. Nammirak, ħana għaddi għarrut, għax-rut ma tistax ma taraħiex. Sur direttur, għandi filmat, jiena nafek, sew, tajjeb li nafek is-snin, imma meta rajtek fil-program Come Dine With Me, l net ħassejt nikburija ħafna, għax mort tajjeb immens, ġifri, il-nies rawk dak li inti, u inti batejt ħafna fil-passat. Ġifri, qabel Come Dine With Me, Ruth kienet taqla ħafna kummenti dispreġjattivi, sa nitkellmu dwarhom. Ħana għaddu għal dan il-klip, għax meta rajtek libes dak libsa xil-bist, tħaqt mux ħażin imma gustajtek ħafna. Naraw il-klip. Hop insajjar jiena. Ruth, imma jgħidli naqra sa bis-sinċerità, inti tajba fil-kċina. Ekku hekk. Ġrali momenti li kontraqt il-kċejjen jiena. Ija tibbaqbaq. Kompli ħawat, upsi daisy, I call my mama crazy. Kont qabel, għax nibża miż-żejt, kont imur il-botek u nitfaħħom, imma kont nagħmel. Titfaħħom, mela ħsibtek qed tilab in-netball. Tifakkarni fid-drums ta' ċalli. Qed nimmaġinakom kieku kellkom issajru flimkien. La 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 la, oh. Tum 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 tum. Sejra tlek. Inti xed taħseb li nsemantawx, mhux aħjar toqgħod moħħok hemm. Ħalla qbad il-lambuka għax naħseb issa kesħet imma. Għaddu ma kesax, tittaqbdu kiesax. Ara, kemm inti ħelwa ta' veru. Mela, ħalli nibdew minn hemm. Hemmhekk mort tajjeb ħafna u ħadd gost illi l-ewwel minn kien hemm miegħek vera apprezza dak li għamilt. Dik l-ewwel waħda. U t-tieni ħaġa kienet li raw il-kuluri vera tiegħek u dak huwa int, però inti mhux dejjem kontek. Kont tgħidli li jajruk għal mod kif tilbes għax dejjem tilbes b'mod drammatiku, isek dejjem sejra fuq il-palk. Jajruk għax dejjem tilbes il-parrokki koloriti. Ruth, ux vera, inti dejjem weġġajt. Yes, ekku, imma qatt ma tajt każ din il-biċċa xogħol għax jekk jiena qiegħda fija ħadd ma jista' jbiddilli il-karattru tiegħi jew l-ambition li għandi fil-ħajja tiegħi u ekku li jorrejt kif inhu l-karattru tiegħi. Fil-fatt jien dejjem meta nkun qed nagħmel il-kitchen jew naddaf jew nagħmel xi nxir ta' ħwejjeġ jew inkanta jew naqbad l-xkupa nibda nisfen. U ħadd pjaċir ukoll Claire qalet li r-raġel tagħha jissapportiha u jiddefendiha u jħobbha. It's very good for a man to love his wife. Ħadd pjaċir li qal dar-wrestler li il-familja iħobbuh u jħobbu l-xurxin, hekk għandha nkunu, mela li jħobbuni kif jiena, m'għandekx ta' maqdar il-ħadd għax hekk u hekk inti tħobb tilbes mod u jien nħobb nilbes mod, ma trid inweġġak.
Brava, Ru. ċappuli, Veru, jina naħseb irfinajt, sama minn mort fuq dal-programm, jina qed narak. Però irridu nfaħruk ukoll, kull mandek fuqek inti kreajtu, kollox mill-kappell sa saqajk, tiddekora z-żarbun, x'tilbes, l-aċċessorji, toħloq ħafna. U inti kreattiva ħafna, imma kemm il-darba spiċċajt isek mhux apprezzata u majra wkoll. Jiġifieri issa illi almenu sibt dan il-programm illi ħareġ inti minn inti u n-nies veru ħabbew Ruti għax il-kummenti kienu sbieħ ħafna lejk. Ekku veru dal-programm għejni li n-nies u s-soċjetà aċċettawni kif jiena. Plasek meta xaħat waqqafni jgħid li għara come dine with me, nisilħu foto kemm inħobbok tara kif tilbes inti. Oħrajn, per eżempju, jgħidu li nixtieq nilbes bħalek imma nkun barra minn Malta. Ngħidhom no, you don't have to be barra minn Malta. Aw Malta, l-Ewropa kollha Malta, aw qegħdin, so m'għandniex għalfejn nisħu noħorġu kif għandna nilbsu ma weġġaw il-ħadd xejn hekk. Brava, Ruth, inti ħelwa ħafna u ġifieri ngħid pubblikament inti mara qalbek tajba ħafna, jina nafek, qalbek tajba ħafna, tħen ħafna l-ħattijħor. Imma jitlali ta' bħal da. Jitlali bħal da. Għatma rajtek. U jitlali. Veru, mela. Għallis l-namel jina. Silvana jili nafek minħabba li inti u Miles intom tikkampanjaw ħafna favur id-drittijiet tal-LGBTIQ+, u mara ta' vera inti li tħobb ħafna għandek żewġ titfal. Però f'Come Dine with Me wkoll ħareġ dan is-suġġett tal-LGBTIQ+, ammirajtek kif iddekorajt id-dar bil-bnadar tal-Qawsalla u proset kemm ta' fis-sajjar ukoll, imma dik li mħabba ħarġet ukoll, ġifieri Silvana rajna min issa inti minn inti mhux għax inti qed titkellem fuq id-drittijiet biss, imma rajna dak il-kulur ukoll. Naraw klip sur direttur ta' Silvana. ħanajdli, kif mux edaw. Taf kem qalet il-biraħ li għanda zraben, ħwejjeċ, ħagġa oħra. X'taħseb, nħarbu waħda? Mornaw. Ma waħda. Rent kom ibqawaw. Forse għanda ma xistori lilkom. Ma nafx tiħux gos li qed tilbsula l-affarijiet, Jixraqlek imma. Ardan. Sewwa qalet li għandha ħafna żraben? Perfett. Aħjan immorru. Tistaw tgħidu li f'ammortu. Sal-batru. Morna nissendikaw naqraw. Jien ħadd misluta minn tiegħek. Kien klip ħelu ħafna wkoll. Però nisħasbu illi intom vera mortu tissindikaw meta mhux ovvjek kien hemm il-kamera warajkom. Na mhux bħal Big Brother, ġifieri da ukun produced u jkun hemm ovvjament l-editing involut. U meta rajt dawk il-kummenti hemm kien hemm il-qal kif ma stħajtux mortu tissindikaw, inti dak il-ħin tibda tgħid possibbli hemm min huwa din in-nies. Ara fil-ġimgħa ta' qabilna ġifieri fl-episodju fejn kienet anki Ruth kienu l-ewwel darba li ġrat xi ħaġa simili. U meta bdejt nara l-kummenti li bdiet tirċivi Alison li kienet waħda mill-kontestanti qed tipparteċipa ma' Ruth, u Alison spjegat tajjeb ħafna, jiġifieri li dik kienet xi ħaġa miftema mal-produzzjoni. Forsi il-pubbliku ma jkunx jaf eżatt kif jimxu l-affarijiet. Ovvjament, sit id-dar tkun taf l-imkmamar ħanidħlu, anzi vera kienu professjonali, għax saħansitra talbuna isma' fl-imkmamar ma tixtiqux li niffilmjaw. Ġifieri, ovvjament, dak kien bil-kunsens il-persuna li tgħix f'dik id-dar ma tkunx taf inti x'għedt jew inti x'għamilt, imma kien bil-kunsens ukoll ta' sit id-dar, ġifieri. Ledika ovvjament, ġifieri xkudan iskanta kif in-nies ma jifhmux li dik kienet xi ħaġa li bil-konsens u l-persuna tkun taf. Silvana, x'ġej tagħmillek li inti d-darba rajnik bħala il-Silvana konna nafuha kifet bħala LGBTIQ anka ġejt onorata niftakar meta saret il-Europe Pride. Kont irbaħt eżatt? Kont irbaħt l-award ta' Unconditional Love of a Parent.
Naħseb aħna jienu t-tifel u mbagħad naħseb iktar komplejt għaddejja jiena bija dejjem konna voċiferi. U għat l-istorja ta' Miles ukoll, ġifieri Miles kien twieled tifla mbagħad ħass li huwa tifel. Ġifieri il-programm għalkemm huwa ta' divertiment imma ħarġu messaġġi wkoll tajbin. Kien primarjament meta ġejt avviċinata nixtieq nieħu sem qed tipo dan mhux is-soltu programm li kieku jien ħanidħol għalih. U niftakar tkellimt ma' Miles u għetlu kieku toħroġ l-istorja, x'ovvjament il-kontestanti kienu ġejjin id-dar tiegħi se jaraw ritratti ta' tifel meta jien qed għandi ġissubien u b'din hija parti mill-istorja tiegħi, ġifieri qatt ma stħajt naħbiha u żgur li mhux xi ħaġa. Miles hawnhekk taraw dak kombinazzjoni meta intervistajtkom għal Europride. Eżatt. U niftakar tkellimt ma' Miles u għalli tinsiex di mhux is-soltu intervista li inti ħat tagħmel, għalli imma forsi ħadd attira udjenza li mhux soltu jaraw jinnaf bħal meta jaraw jinnaf klip fl-aħbarijiet, klip fi programm bħal kuxjenza. U għet ħaniprofa nieħu r-riskju. Jien dejjem b'ħafna kawtela, b'ħafna edukazzjoni, ġifieri nipprova fejn nista' u fejn hu possibbli neduka n-nies. Mhux għax hemm bżonn li teduka ma ħafna nies fuq ċertu aspetti ma jkollhomx biżżejjed informazzjoni. U l-iktar ħaġa li t-tieni saħħa nagħmilha din il-ħaġa hi dejjem ngħidha li nidħlu fi djar ta' ħafna nies li jgħixu sitwazzjoni simili jew inkella viċin tagħna, jew bħal tagħna. Infatti, wara kull dera li jkolli f'intervista fuq social media, eccetera, inkluż f'Come Dine With Me, nirċievi messaġġi jew minn adolescenti li mingħajr ma jafuk issib messaġġ isma' jiena qasnaf kif ħanejt il-ġenituri, isma' jien x'nista' nagħmel, isma' kemm insiba diffiċli għax jien għandi tifla trans u qed nibża kif ħanejt il-tal-familja jew il-tad-dar. Jiena ovvjament bħala professjoni edukatriċi, ġifieri ħafna drabi ngħaddihom għand nies bħal terapisti, social worker, anke għaliex illum jiena parti mill-kumitat tal-MGRM, ġifieri parti mill-irwol tiegħi wkoll. Lejna, Silvana, anke inti hawnhekk qed naraw ir-raġel tiegħek ukoll li ċerta li jissapportjak ħafna. Li inti fil-programm da opinjoni tiegħi ħarġet ħafna l-imħabba tiegħek bħala li hija ġenwina u nafx inti Silvana. Sa nsaqsikom mistoqsija waħda kull wieħed. Mela, jien, pereżempju, dik l-esperjenza li għamiltu intom it-tnejn titbeżżani ħafna x'ma nimmaġinanix norqod ma dawn kien niskola, ma nafhomx. Irrid nikxef kollox x'nagħmel u ma nagħmilx. Taf inti da mhux kulħadd għandu jiena pereżempju m'iniex sleeping beauty meta norqod hekk kemm nonħor jgħidu, ġifieri dik żgur ma kontx inkun irid nurija. Kieku jkollok terġa' tagħmilha Claire minkejja dak il-pakkett kollu tajjeb u ħażin, terġa' tagħmilha kieku esperjenza simili fejn jara kulħadd. Onestament hija mistoqsija li ġieli saqsejt li nnifsi wara li ħriġt. U naħseb il-bidu kieku l-ewwel ġimgħatejn kont ngħidlek le, għax tant kont għadni fid-dinja ta' forsi negattività ta' ċertu kummenti li kull ma kont qed narek. Ma mbagħad niftakar kemm għamilt ħbieb jiena għamilna għadin grupp kbir ta' ħbieb li ltqajna ġew jiena xogħol sħabna vera ma rridx nitlef kieku dik il-ħbiberija li għamilt. U dik ninnotax nara social media u ngħid daw reġgħu iltaqgħu inti xon kieku kollok esperjenza simili li għamilt. Jiena kont les biex nerġa' nidħol dal-inqlajt. Veru, minkejja li mhix faċli, vera diffiċli hu. Għalija jiena mort hemmhekk ħadd si Agost u meta kien mhux dejjem kienet si Agost. Iwa ta' kienet si Agost. Iwa ta' xogħol, kemm kellek xi tajt int ma xorta ħadd pjaċir. Iva. U kieku jkolli nerġa' nidħol hemmhekk u jkolli l-istess argumenti nerġa' nagħmilha. Terġa' tagħmilha. Għax l-esperjenza ma kienx vera kelli biċċiet koroħ, imma dawk il-koroħ ma jattulix is-sabiħ li kelli. Fimt, għamilt Claire, illi ħbiet ma' Claire, illi Claire għallew ħasbet li mux ħatik li kjami għaj. L-ewwel darba action rajtu daħalu ħares hekk bida jisu jassessjen għaddarat, jien naħseb da mhux naqblu jien u mbagħad spiċċajna vera close, vera ma kontx nistennija. Għamil kelli esperjenza ħadd gost, sfint, għal-varja ma nafx nisfen, kantajt, għal-varja ma nafx inkanta. Insomma, le, kienet esperjenza sabiħa jiena nħoss li inti servej ta' entertainment tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi, ġifieri kont nigustak imma
speċjalment meta narak tilbes b'mod hekk, kif inti, jiena joġbuni nisbħalek u anka Claire, ġifieri wkoll. Però il-kummenti negattivi inti lilek, meta forsi rajt, jew inti rajthom, għad taqrom jew Meta lajt huwa qatt naqrahom, imma u ngħidlek il-verità kien hemm ftit kummenti illi ħares li hemm għad minn fejn huma ġejjin daw il-kummenti. Imma mbagħad irrealizzajt bdejt ngħid kont nitkellem mal-partner tiegħi kombinazzjoni għalli bispeċ ta' kulħadd kapaċi jikteb li għandu jikteb. Tipo u minn wara l-monitors aktar faċli. U jkun hemm ukoll profili folot u kien hemm ħafna wkoll kif sajtu tindunaw. Ġifieri ma jkunux vera n-nies li huma tapprova ras il-vara iżda taf xi ħaġa tinnota u vera li jkun hemm. Vera ħafna. Illa li xankar din il-ġimgħa wkoll kont qed ninnota li xi kummenti vera negattivi u konsistenti fuq diversi paġni. Mbagħad kien hemm xi ħadd fuq Come Dine With Me u xi ħadd irrimarka li dak huwa profil fals. Ekku, ġifieri dik hija r-realtà li intom għaddejtu l-ħin għadda jiena dali għandu l-programm tiegħi veru qasir jgħaddi wisq malajr. Imma veru ħadd pjaċir il-kuluri li ġabtu magħkom f'dan il-programm li intom vera nis simpatiċi, ġifri mintomx ta' qoddim il-kamera, ġifri hemm nies li meta jiena nista' ngħidilkom għax naħdem f'dan il-qasam, li meta tarhom fuq il-programm ta' televiżjoni tgħid daw rajt u mbagħad tissir tafhom personali u ħanejdilkom storjat kompletament differenti. Però intom veru tħolin, Halloween, kellimtkom lilin mill-programmi, ibqaw għaddejjien, issa narakom f'xi reality show nerġa' nsegwikom. Għax jiena hawn nħu pjaċir narakom, ġifieri żewġ programmi kont insegwikom sew, ġifieri, wara kont nħu pjaċir u servejtu ta' kumpanija l-ħafna nies. Għax dak kien il-kumment sabiħ, ġifieri kien hemm nies li jħossuhom waħedhom u l-praw tip ta' programm, anka jiena kont inkun ngħid raġel ħadd xi pjaċir ħanarak Big Brother, ma għandi Come Dine With Me, kien ikolli festa fil-għaxija, ħafna popcorn u vera kon nieħu gost. Ġifieri u naħseb dak il-gost li tajtu li naħseb tajtu lil ħafna nies illi għax id-divertiment bil-lingwa Maltija fuq l-Istazzjon Nazzjonali huwa sabiħ. U jiena dika xi ħaġa li ta' min ifaħħara li jkun hemm daw tip ta' programmi. Ruth, illum ma tantx tkellimt. Le, nixtieq ngħid ħaġa ma kelma tkisrek nagħmlu bħal wrestler jaqla daqqa nerġgħu nqumu. It's our life to stand up again for our rights. Proset tassew. Ruth, Claire, Sean u Silvana, grazzi ħafna ġejtu kuxjenza, nixtieq nagħmel si oħra magħkom, saktiet immorru faċċata u neħdu kafè fil-fatt. Jiena ringrazzja d-direttur Lizio Farrugia, jara xeħli qatt ma ġrax fil-kuxjenza di. Grazzi u grazzi wkoll dawk qegħdin fil-kamra tal-kontroll, segwu kuxjenza fuq Facebook u Instagram u nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi. Għasta nġijien u kol xaffarijiet daw.